Għedina għek, għan għamlu Q&A, domandi li xtiq jikunu jafu il-publiku fuqna, fuq Marie. Mela, jekk inix xa immurni xawdex. Jien għawdex jo ġobni, ħafna, għax għal-kwit. Għamilt ħafna minn tfulijti ġviri immur ħafna għawdex. So, mux ħajlek għamurni xawdex. You will definitely move to go. Għandex sej fuq. Għamurni xawdex. Lej l-axħar, għabel ma tela, għabel ma kapelja ma Michaela, najlek il-verita, xatta taqxajnek, ma ta' konna dikana l-boys chat, u għalli li għatam xie feelings lej Mario. Jenna, li li dejem morriet, njew dejem kont, I never doubted Mario, ġviri għanna fli li jem bejniet na jwa onesta, ma xorta wahda, għanna fżag li hini, bdaw jitlulek għafna xsibijiet f-moħħok. Nafli kienu close ta' xulxin, u jina, it's okay, bli kollok male best friend, ma fjaxi għazin. So, minna ħati għaj, it was very clear. Man bat meta konfrontani u konfrontatu jiek, ċivili għax emmek diki għal vera prezzajt, meta konfrontatu għal tlu isma. Jili għak nak palaħ bibbis, jek għatti kapeli għamija, jikollok lażla tkun fidejkom il-boys tu kapeli għamija, jimsan għaddejk. U dik jiex ħaġa li nafli, it's hard to hear, ma jien għamina emmek għam il-tek, dak tip ħassejt relief. Ifem, xim daw jitlu l-bomxels u bdaw jazlu lilek ma t-toptri taħom għad n-nġi għansjuza. Imma nafli tipa minna ħata kajl. It was, mux minna ħati għak, minna ħatoħom li. Jina għak għata mordejt ma Sulajma. So. Batwar, kħalita Sulajma, meta mordin kellem l-Mimi. Għalke ma konċna fi konti t-sakit opċin taħħa. Xani, kolla għamu mordejtom li. Michaela, za. So minna ħata kajl ma kellix inkwiet, ġas minna ħata l-bomxels li ktar li konta anxious. Mela, għal xiex najdu li aħna privati fala koppja. Jiena li nkunu dinfistru meta najdu privati jenu Mari, ġifieri forsi bħala Islanders oħrajn ħafna diskurs li kollhom bejniethom filgħaxijiet jew azzjonijiet li jagħmlu, jitkellmuhom nad filgħodu bejniethom. Jiena li ħassa li anything li hemm bejnietna m'għandux għalfejn jkunu. Jafqal ħadd. M'għandux għalfejn x'ngħidu x'naqgħu. Mhux ħadd tagħmel differenza, to be honest. Imma nippreferi li jkunu bejn u bejn Marie. Opinjoni tagħhom tieħor rajt forsi għax li jkollna ngħidulhom jitun l-opinjoni tagħhom. Imma opinjonijiet u mbagħad ma taqbilx magħhom u tibda tikkwestjoni ħafna affarijiet. Jien marx isu jkollna xi xkiel. Allura jekk xi ħaġa li rajt li forsi ma fimtiex jew ma ġbitniex, preferi nitkellem ma' Marie. Imma għal dik ngħidu l-private couple ġifieri. Mela jiena u ġew rajtni li kbert ħafna ħafna u tallimt ħafna. Minix l-istess Marie li kont day one. Kienet kwieta ħafna fil-bidu. Kont kwieta mbagħad jiena iktar mbagħad ma bdew iġġorna iktar is nibdejt ninfetaħ. Imma tlet jum l-ogħla kemm int persuna interessanti jekk li nsir naf. Iktar ma tkun magħluqa, iktar ikun irid nipprova noħroġ minn ġofrikek biex inkun naf. Għax jiena l-ewwel meta nilta' ma' xi ħadd nosservaħħom, nara x'karattru għandhom, nara x'tib ta' karattru għandek, whatever, I observe you, mbagħad if I see that you're worth it, nibda niftaħ. Onestament bdejt issni kont inbeżżel nerġa' ħalli xi ħadd iħobni jisaq naf li kelma mużajnijiex imma anyone can. Like, kan kolla jilin derġu għahna. Jilaw kolla kolla. I express myself. Ma tant kem xassajtni xossini xom, tant kem tajtni pum dita. Xassini xom du għakmi, għan kan nitkellem kollox li. Pala persuna xireċ kompletament differenti mill-li tħalta u ġew. Kajl għala erba pajts. Ma kienx ħalla għumma. Tal-pajt challenge. You threw my ring in the pool. I didn't like it, okay, that you threw my ring in the pool. But we talked it out, u minna ħafimtek. Xiena xin inti dark play għatlek ma ħaqqekx. Classic misunderstanding. Għax Nikola, xin konna għet nlessu aħna girls biex nibdaw il-challenge, għajt li Kyle għalli laħja zelili biex
jizzawajċin għatila, ħaj għazalli lek. Jien għatila, tila, eżempju tista tużaha, Mary, eżempju, għatila kiku jien nista nuża u ma fiex ħażin. If I would have to marry, I marry you because you will be a good mother. Ma it was an example, ma kienieċ fat, ma kolċħana melek, u man bat meta rajt kull n-nissa tfajli ta' But the thing is, she left that part out, that it was just an example. Allura, jien, I was like, but it escalated to a bigger thing, fej ma kalliċ għalfej, jumma, we talked it out, u... Or I'm not happy, or I just didn't think. No. Cabin crew or nurse? No. I think they go very well together. Efim, nitnej li aħna għanna shifts antipatiki. Ġifiri, s-sal bravo naħda minn night flights, meta jkolla night shifts, u biex jkolla ħina ġorġin. Marra dik mis-setta f-fettu għana, naqsek, għax vera nista, u can deal with it very well. Ħosni safe, għalli għan nurse, għalli għan nistaj għana, għalli għan niftakar l-ewel dar, kienet it-tini ġurnata naħseb, għant taħsa għajja. Ġejt inti u għatli, ej, għan għamlek stik, għek. U mbuz ma jdek tajt li inti nurse. Bad bejt najt u vija mela għek, kollox videj mari, jek għan għedġo, mnaj l-enders. U jħassi fer bl-irħis. Għan bu traveling, għetni l-għana. We love traveling, so. Fej għan marru? Fej trit? Ser na faċ il-mappa, għan nibda l-Amerika. Xim kimux fl-Europa? Oh, I love it. My house. Min diġaħt kelli għandi uħra, mal boys. We have to build our own hide papers li ma kenġi ġaħt. Ooh. We can build it in my house. House. In my flat. Għala fil-hide away ta' barra. Daqsija kaħna ħanħallukom, all right. Love you Malta and go, so għat kamuna. Kamuna. A persona, jokni.